Ir-rapper Sean Combs, magħruf bħala P. Diddy, qiegħed jiffaċċja allegazzjonijiet ġodda ta' abbużi sesswali minn 120 persuna li qed jakkużaw b'diversi reati. Fosthom minn persuna li qed tallega li kienet abbużata minnu meta kienet kellha 9 snin. Xokkanti kienu l-allegazzjonijiet li tkellem dwarhom f'konferenza tal-aħbarijiet l-avukat tal-allegati vittmi, Tony Busby, li qal li P. Diddy kien jistordi lil vittmi tiegħu bit-trankwilizzant ta' żwiemel qabel ma jabbużhom sesswalment. Għalli hemm provi konkreti dwar dan, għaliex instabu traċċi ta' drogi, uħud minnhom drogi strambi fis-sistemi tagħhom. Busby, avukat minn Houston, qal l-akkużi mistennijiet jitresqu formalment f'Novembru fi New York u f'Los Angeles. Qal li l-aġir ta' Sean Combs tħalla għaddej għal wisq żmien mingħajr riperkussjonijiet. Bl-aġir wassal għal konsekwenzi serji għal vittmi li huma mweġġa, imbeżza u li għadhom isofru konsegwenzi tal-abbużi. Busby qal li hemm madwar 60 raġel u 60 mara li qed jakkużaw lil Diddy, inkluż 25 li kienu għadhom tfal meta twettqu reati fuqhom. L-allegazzjonijiet kontra Combs huma reati li jmorru lura sa mill-1991. L-avukat qal li apparti minn dawn il-każi qed jerġgħu jkunu evalwati każi pendenti kontra P. Diddy fid-dawl tal-informazzjoni ġdida li qed iresqu dawn ix-xhieda. Filmati pubblikati f'Mejju ta' din is-sena juru lil Combs jattakka lil-eks seba' tiegħu Cassie. P. Diddy ilu jinżamm arrestat fi Brooklyn, New York, mis-17 ta' Settembru, wara li wieġeb li mhuwiex ħati għal akkużi li juża l-poteri u l-prestiġju li kien igawdi minnu biex jabbuża n-nisa u irġiel għal wirijiet sesswali waqt partiż u festini li kien isejħilhom freak-offs u li kienu jkunu miżawda wkoll bid-drogi.